Il-segretarju parlamentari Michael Falson, li bħalissa jinsa paddej minn nofs kontroversja kif għed t-sejja tiegħu minn l-involviment fl-skandlu ta' Gaffarena, gideb li l-web tal-grupp parlamentari laburista Gottfried Farrugia meta għallu li ju kien kinsifer ma' Gaffarena għal-vaganza kien Gottfrey farruġa in nifsu li zvela dan meta mistoqsi minn dan l-istazzjon jekk u kien xjaf li segretarju parlamentari Michael Falzon Sifer ma' l-istess persuna li marandu Kastilja biex il-negozja id-dil l-ispropjazzjoni ta' nofs propieta fi strada zekka. Jien meta saqsejtu għalli li fil-fat il birax waqt il kumitat permanenti, saqsejtu direttament, għax ma kien fil-kamra, għalli le, mux ferru, ma' Kif spiega Godfrey Farrugia kienu stess fir-wol tiegħu ta' webb li saqsa lil Michael Falzon jekk hux veru li sifer ma' Gaffarena, iżda it-tweġiba tas-Segretarju Parlamentari Falzon l-WIP kienet fin-negattiv. Madankollu meta ffaċċjat bi kritika mill-medja kollha kif ukoll mill-poplu Maltu u Michael Falzon kellu jammetti li mar ma' Gaffarena għal kaċċa barra minn Malta. Ftakar sawa, jiena ma assa tan-nies 2003 xi 2003 2004. Labi skont kandidat laqqas biskod noħlom noħroċ ma' parlament Sifirtu fl-imkien imma? Sifirtu fl Ma' sifirtu x-ġurnata jow sifirtu fit-tul. Naqblu? Le, mux fit-tul, ma' sifirtu. Kem domtu? Ġviri s-sanajn it-najn. ta' Morna għal-kacċa fl-imkien. Aktar tard li stess Michael Falzon san si trammetta li l-mawra ma' gaffarena kienet fl-Ingilterra. Sifirtu l-Ingilterra, xi 13-14 sena ilwa fil-laqqa Michael Falzon kellu ma' Gaffarena f'Kastilja, is segretarju parlamentari għall il l-Gaffarena biex imur jiddiskuti f'aktar dettal ma' Departiment tal-Artijiet fil lenz Gaffarena kien ikun akkumpanjat minn klinċerri uffiċjal f'Kastilja maruf bħala il-King tal lenz b'nidem tal-fiduċja ta' Michael Falzon. Imbat kien Michael Falzon innifsu li firma z-żewġ sintnu li kif qal il-kap tal-oppozizjoni Simon Busuttil għandhom riħat intenta korruzzjoni. L-oppozizjoni qed tinsisti li Michael Falzon jerfa' responsabilta politika u l-Prim Ministru Joseph Muscat jeġixxi minnu fih. Sifirt l-Ingilterra xi <mimmedi> 13-14 sena ilu. Jien meta saqsejtu għal li Fil-fatt il-bieraħ waqt il-Kumitat Permanenti saqsejtu direttament għax ma kienx jaf jiġi fil-Kamra, għalilej mhux ferru. Ma'